Id-deputati Marlene Farrugia u Godfrey Farrugia qed jitolbu li nataw parti minn fondi tal-Parlament li huma ddedikati għar-riċerka mill-partiti politiċi. Iżda biex jieħdu dawn il-fondi jridu jiftehmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija. Meta tqajjem il-każ mal-Speaker tal-Parlament, Angelo Farrugia għamilha ċara li hemm sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali li tirregola l-ħatra tagħhom fil-Parlament u ma setax jidħol fiha. Fil-fatt, is-sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali bbażata wkoll fuq ix-xhieda ta' Marlene Farrugia nfisha. Kienet ikkonfermati li l-koppja Farrugia huma deputati eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista. Is-sedi tinnota li anke fid-dawl ta' sentenza mogħtija mill-Qorti Kostituzzjonali ta' 16 ta' Ġunju 2017 fuq kawża istitwita mill-Partit Laburista kontra l-Kummissjoni Elettorali kif diġà esprimit ruħha diversi drabi hija ma tistax taraf li hemm oppożizzjoni tal-Partit Demokratiku, iżda oppożizzjoni waħda. Marlene Farrugia provat targumenta mod ieħor, anke għax issa tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku huma miġġieldin iktar minn qatt qabel. Min wara li ngħata dak il-ġudizzju mill-qorti, il-kap tal-Oppożizzjoni iddikjara illi l-koalizzjoni bejn il-Partit Demokratiku u l-Partit Nazzjonalista li flimkien jersaqna biha għall-elezzjoni li għaddiet skontu ġiet xolta. Allura, f'liema pożizzjoni tħalli l-Partit Demokratiku? L-Speaker qal li huwa jaf oppożizzjoni waħda u jekk xejn kellhom jitkellmu flimkien il-membri tal-istess oppożizzjoni. Hawn intervjena wkoll id-deputat Godfrey Farrugia illi qallu li bħalma jipproteġihom biex jitkellmu kellu jipproteġihom fl-użu tar-riżorsi. Jiena nifhem li din is-somma għandha wkoll tinqasam b'mod proporzjonat dejjem qed nirreferi għan-naħa tal-Oppożizzjoni skont kif aħna rappreżentati fuq din in-naħa tal-Kamra. Mhux magħruf x'passi ser ikun qed jieħu l-Partit Demokratiku. Dan mhux l-ewwel konflitt li nħoloq fl-Oppożizzjoni.